Argotti. Il-ġnien tal-Argotti. 1741. Kien il-kavallir Portugiż Don Emanuele Pinto de Fonseca li qabel laħaq Gran Mastru ħejja l-bidu ta' dawn il-ġonna fuq il-bastjun ta' San Ġagbu. L-Argotti għadda bħala ġnien privat lill-Balliju Ignatius Argott i Guzman tal-Ordni tal-Kavalliri ta' San Juan. Kien hawnhekk li ħal isem Argotti. Lejn il-bidu tas-seklu 19, l-Argotti beda jintuża bħala ġnien botaniku mill-Università ta' Malta. Illum il-ġnien tal-Argotti huwa wieħed mill-ġonna ewlenin f'Malta. Għal bosta snin, dan il-ġnien tal-Argotti kien il-post li ra fost l-aqwa rappreżentazzjonijiet teatrali f'pajjiżna. Iżda sfortunatament l-Argotti tħall abbandunat u għal xi żmien anka kien fi stat li ma baqax ikun aċċessibbli għan-nies. Tul dawn l-aħħar snin inħass il-bżonn ta' restawr u riabilitazzjoni estensiva. U permezz ta' inizjattiva tal-Ministeru tal-Ambjent, Svilupp Sostenibli u Tibdil fil-Klima, ingħata bidu għal diversi xogħlijiet f'Settembru 2016. Bilan illi jerġa' jservi bħala l-pulmun tal-Floriana, li minn sa meżon jaqgħad sal-Belt Valletta. Bl-ewwel fażi tkun ir-restawr tal-bastjuni u l-ħitan ta' dan il-ġnien.